Il-kumpanija ta' teknoloġija Ċiniża Huawei s fera fi Smart City biex bekk s-tistabilixi prezenza f-Malta. Din il-kumpanija li jaffos s-sigbar kumpaniji teknoloġiġi fi d-dinja għandalan li f'Malta malta t-prova teknoloġija 5G. Għaldan il-għan il-kumpanija Ċiniża s firma memorandum of understanding mal-gvern Malti fil-jum ta' t tnejn Il-kumpanija għanda kol u koll liħsib li t ta' u zvilup f'pajizna, għal-kem dan jid dependi mir-rizultati tal-5G. l investiment, kellem koll il-Prim-Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Il-Huawei huma fost fost lewlenin fid dinja edin jamlu sperimentazzjoni, edin jahdmu f'Singapur, edin jahdmu fil Ed russja edin jahdmu f'diversi pajizi oħra. Ija l-bazi l-5G ta' dak li di Internet of Things li hija il-xaħġa l-ġdida net, xif s il il .IL um, li Illi jinti tista t-regola l-air conditioning tijak mill mobile li jinti tista t-regola l-appliances tijak il-washing machines u għaffari toħra mill mobile Il-5G għana ħankunu u rridu ħajkona dan l-MOU biex naraw li l-Huawei li d-ġessa għati jesperimentaw di teknologija ġdida għad-dinja f'pajjiżna. Hemm ukoll il-possibilità li din il-kumpanija tejn il gvern Malti f'servizzi li jipprovdi u hija mis senija toffri għajnuna lil gvern fil-proġetti teknoloġiċi tiegħu. 2013 il-kumpanija Ċiniża ħabret investiment ta' 600 miljun dollaru f'riċerka dan fuq networks u infrastruttura ġdida għal networks. Il-kumpanija u Huawei li għandha l-kwartiri tagħha f'Shenzen timpjega madwar 170,000 persuna. Fil-ġimma fejn ħareċ il-rapporti jħor pozittiv ta' Standard and Poor's dwar Malta, il-Prim-Ministru fakkar kif dan l-investiment u oħrajn -oh jgħamlu l-pajizna aktar pro-business. U dan u għvern pro-business għax jirrit il-komunita kummerċali ta' Malta u jirrit l-investiment barrani jibqa jiffjori f'pajizna jien jirrit naħdem ma' negozjanti, jien inkompli -in nara l-investituri Maltin u barranin jikomplu jinvestu.